id-differenza kbira bejn xewqa u bżonn. Iva, kollox jibda minn sempliċement ħsieb, minn sempliċement xewqa. Perit qabel ma jibda jgħid li l-bennejja jibnu, jagħmel pjan illi forsi jkun f'moħħu, jiktbu u mbagħad flimkien mal-bennejja iwettqu. Inti l-istess, tajjeb li jkollok ħsieb li tixtieq li tinbidel, però biex verament tinbidel trid tasal f'punt li tgħid dan huwa bżonn. Kif inti ħadd immotiva ruħek u tinduna illi huwa bżonn? Sempliċi ħafna, saqsilek innifsek. Jekk ma nagħmilx xi ħaġa illum, fi żmien 6 xhur, sena, sena u nofs, x'naħseb jew x'nibża li jista' jiġrili. Jista' jkun affarijiet bażiċi, bħal ngħidu aħna ma jibqax jiġuni l-ħwejjeġ li għandi fil-gwardarobba jkolli nagħmel xi oħra. U semmek kif imni, anka bidla fil-gwardarobba mhux ħadd tagħmel ħsara. Però bħala konsegwenza x'jista' jkun li jiġri? Jekk qed inkabbar żaqqi hemm iktar ċans ta' attakk tal-qalb. Jekk jiena pereżempju llum komda mal-partner tiegħi jew inkella mal-mara, mar-raġel tiegħi, jiena jista' jkun ma nibqax daqshekk komda. Tibda anka tinfluwenzani fl-aspett ta' relazzjonijiet. Jista' jkun ukoll illi jekk illum it-tfal qed iħarsu lejja b'ċertu lenti bħala forsi bħala jiena role model tagħhom, jista' jkun ibdew jaraw ara d-dadi, ara l-mami, ara t-sija, ara t-siju, m'għadhomx jieħdu ħsieb tagħhom infushom. Jista' jkun forma ta' eżempju ħażin biex impoġġuha kif inhi. U dawn huma konsegwenzi illi jekk ma tgħidx jiena ħanagħmel xi ħaġa fuqhom issa, iva kif taf tajjeb inti jistgħu jiggravaw. Allura trid tinduna illi l-bidla hija bżonn, mhux sempliċement xewqa, biex imorru fuq lat pożittiv. Meta inti ħadd inbidel, meta ħadd tħoss il-bżonn li tinbidel, saqsilek innifsek. Jekk nibda nagħmel xi ħaġa bis-serjetà millum, kif se nkun fi żmien 6 xhur, sena oħra? Ħanilbes sajżi iżgħar, ħajkolli aktar enerġija, ħankun aktar pożittiva, ħankun ta' eżempju għat-tfal u għal kull min jarani. Però inti ħadd iddeċidi li huwa bżonn tħallix jasal punt illi t-tabib jew l-ispeċjalista tiegħek jgħidlek hi, għandek bżonn tagħmel operazzjoni, m'għandekx għażla, ħajkollok bil-fors tinbidel. Għax il-bil-fors ħatmu komdu biha, aħjar illi l-għażla nagħmluha aħna stess.